Komplejna nwettqu dak li jridu n-nies bi proġetti ta' fejda fuq sma varji tal-ħajja. Dan ħareġ waqt intervista li xandret il-ħadd filgħodu fejn il-Prim Ministru kien mistoqsi dwar diversi temi fosthom il-Malta Labour Migration Policy. Dr. Abela kompla jispjega dwar il-ħtiġijiet tas-suq tax-xogħol ta' pajjiżna, primarjament il-fatt li filwaqt li ċ-ċittadini Maltin għandhom ikunu mħarġa biex jaħtfu l-aqwa opportunitajiet teżisti l-ħtieġa għal servizzi li jistgħu jingħataw minn persuni li ġejjin minn pajjiżi oħra bħal fil-qasam tas-saħħa u l-kura tal-anzjani. Jiġifieri aħna x'għamilna, daħħalna Labour Migration Policy u dik għamlet differenza enormi għax il-poplu waħda mill-messaġġi li bagħtilna fit-8 ta' Ġunju l-għadda kien indirizzaw il problema u weġibna bl-implementazzjoni il-tnedija u l-implementazzjoni tal-Malta Labour Migration Policy. Hawn Dr. Abela enfasizza l-ħsieb ta' din il-politika, ċoħe li f'pajjiżna jidħlu biss dawk il-persuni li s-servizzi tagħhom huma meħtieġa mill-pajjiż. Fost il-proġetti ta' fejda li l-Prim Ministru għamel referenza lihom waqt din l-intervista kien hemm dak ta' trakka tal-karozzi. Tellaqna proġetti li jorejna li qaċċana x-xogħol, insemmi pereżempju trakka tal-karozzi. Kienet ilha tiġi mwiegħda ftit żmien mhux ħażin, jiġifieri tant li kważi d-dilettanti tal-motorsports bdew jaqtaw qalbhom li xi darba dal-proġett se jimmaterjalizza ma jekk illum Disa ssir. Mhux se ssir qiegħda ssir, jekk tistaqsihom kollha kemm huma qed imorru qed jaraw ħadd itlesta u ħajtlestew il-fażijiet kollha tagħha, jiġifieri il-go-karting, il-trakka prinċipali, kollha ħadd itlesta kollha u ħadd itlesta fi żmien qasir. Dan jingħaqad ma' proġetti oħra li twettqu bħal ferry landing ta' San Pawl il-Baħar, dak tal-Imsida Creek u l-ftuħ gradwali tal-Pawla Hub. Is-suġġett tas-suq tal-proprjetà f'pajjiżna wkoll kien diskuss bil-Prim Ministru fakkar kif l-aħħar jiem inħarġu tenders għal 4 proġetti ta' housing affordabbli bejn il-Gvern u l-Knisja. Dal-4 proġetti tant jien konvint minnhom li se jagħmlu differenza. Anke għaliex iġibu sens ta' realiżmu fis-suq tal-proprjetà wkoll. Illi jintiva. Il-landowner minn qed ibiħħar jista' jagħmel profitt. Min huwa żviluppatur tal-proprjetà jista' jagħmel profitt tajjeb ukoll. Min huwa kuntrattur se jibqa' jkollu x-xogħol. Imma ejja nkunu realistiċi fil-prezzijiet. Dr. Abela fakkar ukoll fatt ta' inizjattivi oħra li ttieħdu mill-Gvern f'dan il-qasam biex jgħin persuni li jkunu ġejjin minn sitwazzjonijiet differenti iżda li permezz tagħhom xorta jkunu jistgħu jsiru sidin ta' darhom dan bilan li jkomplu jintlaħqu l-aspirazzjonijiet ta' dawn il-persuni.